B'investiment ta' 400,000 euro se jkun qed jiġi rinovat Ġnien Belveder Fil-Marsa. Dan il-proġett li se jkun qed isir b'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali tal-Marsa u Ambjent Malta se jara li l-ġnien isirlu pavimentar ġdid, tħawil ta' siġar u arbuxelli u l-eliminazzjoni ta' speċi aljeni li mażmien kibru fil-ġnien. Il-proġett se jara wkoll issir żona fejn it-tfal ikunu jistgħu jilagħbu u jgawdu l-ġnien flimkien mal-familja tagħhom. Il-Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima, José Herrera, saħaq li dan il-proġett huwa parti mill-ħidma sabiex tingħata iżjed attenzjoni lil ġonna u żoni ambjentali f'pajjiżna, ħidma li qed issir jitfid mal-Kunsilli Lokali. Din hija parti mill-proġett mill-viżjoni tagħna għal dak li qed insejħulu urban greening. Din is-sena qed nippruvaw nagħmlu enfasi bħala Ambjent Malta illi nipparteċipaw u nittu fi sħab mal-Kunsilli Lokali jew ma' entitajiet oħra governattivi u mhux governattivi biex inħaddru ftit u nattrezzaw aħjar l-spots ħodor li għandna din id-darba ġewwa l-bliet u ġewwa l-irħula tagħna. Is-Sindku tal-Marsa, Francis De Bono, saħaq li l-għajnuna tal-Gvern hija fundamentali sabiex isiru proġetti bħal dawn. Il-Kunsill qed jistudja l-possibilità li l-kmamar li hemm fil-ġnien isiru ċentru għall-anzjani. Dan fil-waqt il-Kunsill se jkun qed jinstalla sistema ta' sigurtà biex il-ġnien jiġi mħares. Malli jitlest dal-proġett se jkun qed jagħmel security cameras biex dak li jkun iħossu żgur secure għax taf inti b'ċertu ġonna jaqgħu lek ċertu abbużi, allura dak inti jkun trid tneħħihom biex dak li jkun tattira iktar biex jiġi fostijiet il-ġonna miftuħa. Iċ-Chairman ta' Ambjent Malta, Konrad Borċmanxe, saħaq li din it-tip ta' ħidma mal-Kunsilli Lokali u r-Reġjuni hija triq il-qudiem sabiex jintlaħqu l-ġonna fil-lokalitajiet kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.